Studenti tal-Emkast qed jirrestawraw il-Kappella Antika ta' Santa Katerina fil-Gudja. Din il-kappella nbniet lura fis-seklu 17 u hija waħda mill-aktar kappelli antiki fir-raħal tal-Gudja. Emma Elena Ċilja, waħda mill-istudenti li qed jirrestawraw din il-kappella, spjegat ix-xogħol li qed isir f'din il-binja li għaddew minn fuqha mijiet ta' snin. Kien hawn ġebel mikul bħalma taraw warajja, allura kellu jsir ċertu plastic repair, kellu jsir tindif tal-ġebel u mbagħad jintfetħu l-fili u jitnatfu u jerġgħu jitkaħlu. Fuq reġa' sar id-deffun. Reġgħna użajna d-deffun pers li kien oriġinali deffun ma xtaqniex nagħmluh xriek u bil-konkos biex nibqgħu fuq l-antik allura użajna d-deffun. Wieħed mill-edukaturi tar-restawr ispjega li l-kulleġġ tal-Emkast joffri diversi korsijiet f'livelli varji brabta mas-suġġett tar-restawr. Noffru livelli minn livell 3 sa livell 5. Fejn għandna l-ewwel livell 3 huwa sewwej, dak li jkun beda tgħallem kif jantiġba inaddaf u jkaħħal fuq cleaning fuq il-ġebel. Għandna mbagħad level 4 huwa ngħidulu l-mastru aħna, livell iżjed għoli fejn hemmhekk jidħol iżjed ukoll bħala leadership u hekk. U mbagħad għandek il-livell 5 sintendi huwa il-kapu mastru li hemmhekk inti tkun kapaċi tieħu l-antijiet f'idejk u d-deċiżjonijiet ukoll. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici tenna li huwa jrid li l-Emkast ikompli jkun ċentru ta' eċċellenza għal tagħlim vokazzjonali. Spjega li r-rotta akademika hija importanti, imma daqstant ieħor huma importanti r-rotot tal-istudju applikat u vokazzjonali. Spjega wkoll li l-Emkast se jkompli jaħdem ma' aktar kunsilli lokali biex isiru proġetti oħrajn. Is-Sindku tal-Gudja Marija Saravella laqgħet il-ħidma li qed tagħmel l-Emkast b'risq il-komunità tal-Gudja. Aħna kien ta' pjaċir għalina li qegħdin nilqgħu dawn l-istudenti hawnhekk għaliex ovvjament irridu nieħdu ħsieb il-wirt storiku tal-Gudja u bħalma qed iktar kmieni nixtieq li jkun aktar kollaborazzjonijiet magħhom. Inħeġġeġ lill-istudenti li japplikaw għal dal-korsijiet sabiex ikun aktar restawraturi li jkunu qegħdin jgħinuna f'dal l-impenn li nirrestawraw aktar kappelli u postijiet storiċi fl-irħula tagħna.